It-tnejn filgħaxija f'seduta parlamentari dedikata lil qasam tas-saħħa, il-kellim tal-Oppożizzjoni dwar is-saħħa Stephen Spiteri saħaq dwar l-importanza li jibqa' jsir investiment f'dan il-qasam u nsista li hu importanti li l-flus allokati f'dan il-qasam jintefqu għal ġid komuni u bi ppjanar u b'loġistika li jkollha effetti fit-tul. U wera l-apprezzament tiegħu lill-awtoritajiet tas-saħħa u fakkar kif il-Partit Nazzjonalista qed ikompli jagħti sehmu waqt din il-pandemija kif inhu d-dover tal-Oppożizzjoni. Spiteri qal li s-saħħa pubblika qed tkun taħt sfida kontinwa u appella responsabilità minn kull settur tas-soċjetà għax inkella mhux se jinkisbu r-riżultati mextieqa. Il-kellim tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista dwar is-saħħa mentali Mario Gallia qal li d-depressjoni mhux ikkurata tibqa' l-kawża ewlenija tas-suwiċidju u spjega kif kull 40 sekonda persuna tneħħi ħajjitha b'idea madwar id-dinja. U studji qed juru li din ir-rata se tirdoppja fi żmien sena. Mario Gallia għal darb'oħra staqsa għal xiex il-gvern żarma l-Crisis Intervention Team li kien jagħmel xogħol tant tajjeb fil-qasam tas-saħħa mentali u kritika d-deċiżjoni maġla li għall-gvern ftit tal-ġranet ilu meta għalaq it-taqsima tal-kura tas-saħħa mentali f'Mater Dei biex issa l-kura tas-saħħa mentali tal-Maltin kollha waqgħet fuq 5 kliniċi żgħar. L-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fl-intervent tiegħu tkellem dwar il-pandemija u kif fl-ewwel mewġa tagħha konna rnexxielna nikkontrollawha b'mod tajjeb ħafna u li l-Oppożizzjoni għamlet il-parti tagħha biex tinżamm taħt kontroll. Iżda fl-aħħar ġimgħat intilef il-kontroll fuq il-virus u ċifri issa splodew. Adrian Delija qal li fil-bidu meta d-deċiżjonijiet kienu fidejn is-Superintendent tas-Saħħa konna kkontrollajna l-pandemija, iżda fl-aħħar ġranet inħolqot konfużjoni anke permezz ta' messaġġi mhux ċari u miżuri li mhux dejjem qed jinftehmu. Dan qed iħalli impatt negattiv anke f'dik li hi saħħa mentali. Min-naħa tiegħu il-wib tal-Oppożizzjoni Robert Kutajjar tkellem dwar il-fatt li pajjiżna jibqa' fost l-aktar pajjiżi li għandu nies biżżejjed fid-dinja u tkellem dwar l-obeżità bħala kriżi ta' saħħa f'pajjiżna u qal li l-gvern qed jonqos minn dak li ftiem 5 snin ilu biex iwettaq politika kontra l-obeżità fost it-tfal u fl-iskejjel. Kien hawn li reġa' fakkar kif il-Partit Nazzjonalista qed jagħmel il-parti tiegħu bil-proġett #Sport4Life Let's Beat Obesity Together.